DigiClep huwa apparat li jintlibes fl-idejn bilan li tejjeb il-movimenti ta' tfal b'cerebral palsy li jkollhom diffikultajiet kbar biex iċaqilqu jdejhom. Grupp ta' riċerkaturi u inġiniera mmexxija mill-professur Philip Farrugia ilhom għal dawn l-aħħar 4 snin jirriċerkaw u jaħdmu fuq DigiClep. TVM News iltaqa' mal-professur Farrugia f'wieħed mill-laboratorji ta' riċerka u innovazzjoni fl-Università ta' Malta. Qegħdin fl-istadju li qed nagħmlu testijiet ma' tfal. Għamilnihom Malta u r-riżultati kienu pożittivi ħafna u inkoraġġanti għax anka ċertu każijiet qed naraw li fuq perjodu ta' sezzjonijiet it-tifel jew tifla għamlet progress u qegħdin ukoll fażi fejn qed nagħmlu testijiet barra minn Malta biex ikun iktar evidenza xjentifika li verament id-device huwa effettiv. Il-professur Farrugia spjega li l-anta DigiClep mhux li hu post it-terapija tradizzjonali, anzi jikkumplementa. Għalhekk l-inġiniera ħasbu wkoll li joħolqu logħba apposta biex it-tfal ikunu aktar motivati waqt it-terapija. Fattur ieħor importanti tad-device huwa l-fatt li jkun jista' jkeppċerja l-movimenti ta' swaba b'mod individwali biex l-occupational therapist tkun tista' tara l-progress li t-tifel jew it-tifla tkun qed tagħmel bejn sezzjoni oħra tat-terapija. DigiClep hija immirata għal tfal ta' bejn il-5 snin u 12 sena b'cerebral palsy. Madankollu l-professur Farrugia qal li potenzjalment tista' tintuża minn persuni oħra li għandhom diffikultajiet biex iħadmu l-pala ta' jdejhom minħabba kundizzjonijiet oħrajn. Qed nifukaw fuq il-lid bħalissa, ovvjament aħna lan tagħna huwa li ntejbu il-well-being ta' dawn it-tfal. Ġifieri potenzjalment anke kellna case study fejn diġà urejna li t-tifel u iktar aware ta' x'jista' jagħmel bidu li qabel il-parent tiegħu għaltilna li ma kienx daqshekk aware kif kemm jista' jċaqla idu. DigiClep huwa proġett iffinanzjat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija permezz tal-programm Fusion għal riċerka u innovazzjoni għall-iżvilupp teknoloġiku.